Ibben il-Ministru Austin Gatt ġeġe Gatt fl-aħħar snin waqqaf numru ta' kumpanniji ta' teknoloġija ewlenin fosthom il-kumpanniji Icon u Muovo. Dawn il-kumpanniji kellhom ammont qawwi ta' xogħol f'medda qasira ta' żmien, xi ħaġa li kumpanniji oħra illi ilhom għal snin sħaħ f'dan il-qasam ftit setgħu jsibu spjegazzjoni għaliha. ġeġe Gatt issa se jkun qed juża r-riżorsi kollha ta' dawn il-kumpanniji sabiex bħala parti mill-kampanja tal-Partit Nazzjonalista jinidi pjattaforma ta' attakki fuq il-mexxej Laburista Joseph Muscat u l-Partit Laburista permezz tal-Internet. Sorsi mid-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà jgħidu illi ġeġe Gatt qed jitqies bħala parti mill-grupp magħmul minn missieru Richard Kakija Caruana u Joe Saliba fit-tmexxija tal-kampanja elettorali ta' Gonzi PN. L-istess sorsi qalu illi ġeġe Gatt diġà qed jissemma illi se jkun imbuttat biex jieħu post Pawlu Borċolvir bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant it-tifel ieħor Austin Gatt, Pawlu, diġà qed imexxi blog fuq l-internet fejn qed ikun hemm artikli bi stampi u b'attakki maħsuba biex jirridikolaw lill-membru parlamentari Franco De Bono.